mitjum mill-ewwel mandat ta' Robert Abela bħala Prim Ministru ta' Malta. Robert Abela huwa l-mexxej li kiseb l-akbar rebħa l-Partit Laburista fl-istorja ta' Malta sovrana. Il-Partit Laburista kiseb dan il-mandat b'saħħtu fuq il-Manifest Malta flimkien b'1000 proposta li issa ser jissarfu f'1000 kisba. Fl-ewwel mitjum ta' Robert Abela mill-ġdid Prim Ministru ta' Malta, il-Partit Laburista wkoll kompla jembarka b'ħidma politika fil-pajjiż. Ftit jiem wara l-elezzjoni ġenerali, il-Partit Laburista għal sena oħra fakkar il-kisba tal-Ħelsien. Dakinhar il-Prim Ministru qal li l-fiduċja li ngħataw u l-Partit Laburista se tissarraf f'aktar ħidma u aċċenna fuq l-umiltà. Ejja nisfidaw il-ħsibijiet ta' xulxin, ejja nkunu aħna l-ewwel li naraw kif u fejn nistgħu nagħmlu aħjar. Hemm l-umiltà u diġà tkellimt magħkom dwar kif fuq din l-umiltà rridu nibnu din il-leġislatura. L-umiltà kemm hija importanti. Għax ikbar mill-fiduċja aktar irridu nkunu saqajna mal-art. Lejn l-aħħar ta' April saret il-konferenza ġenerali li ssir skont l-istatut tal-Partit Laburista wara kull elezzjoni ġenerali. Hemmhekk it-tmexxija ngħatat vot qawwi ta' konferma b'Robert Abela jikseb 97% tal-voti tad-delegati tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista mbagħad indirizza l-mass meeting tal-ewwel ta' Mejju, l-ewwel wieħed tiegħu bħala mexxej. U xemm misbaħ milli ninġabru flimkien bħala Awċin u Maltin. Illum ninsab determinat aktar minn qatt qabel li nibqgħu forza b'saħħitha favur ix-xogħol, favur il-ħolqien tax-xogħol u fuq kollox favur min jaħdmu, favur il-ħaddiem. Li nistgħu ngħidu bi kburija u li minkejja li fl-aħħar 3 snin ma ċċelebrajniex jum il-ħaddiem fil-pjazzezz, li l-ħaddiem iċċelebrajnieh ma' kull jum illi għadda. Iċċelebrajnieh bid-deċiżjonijiet li ħadna biex inħarsu l-impjiegi, biex ma nitfawx fuq il-ħaddiem biżijiet ġodda. Għalhekk illum reġa' għandi messaġġ lilkom ta' kuraġġ. Tul l-ewwel mitjum tiegħu mill-ġdid bħala Prim Ministru ta' Malta, Dr. Abela anke kellu laqat mad-delegati u l-attivisti tal-Partit Laburista li kompla jkun il-forza progressiva u li tipproponi u ġġib il-bidliet fil-pajjiż. Partit Laburista bi grupp parlamentari u tim maqut mal-mexxej tiegħu li qed jimplementa l-viżjoni Malta flimkien.